Fi żmien amministrazzjonijiet nazzjonalisti, l-għada tal-budget kien ikun jum li fih il-familji jibdew jikkalkulaw kemm ħadilhom il-gvern jekk tomx xi ħaġa u jikkalkulaw jekk jinsabux aħjar milli kienu jumejn qabel. Fl-2017 taħt Gvern Laburista dan il-kalkolu m'għandux għalfejn isir. Illum isir biss kalkolu ta' x'ħadna u kemm ħadna. Dak ta' 9 Ottubru kien budget li riżultat tiegħu illum f'pajjiżna kulħadd jinsab aħjar milli kien jumejn ilu. Hekk qal dwar il-budget tal-2018 id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja li matula elenka numru ta' miżuri li juru kif dak li tressa it-tnejn filgħaxija fil-Parlament kien budget li jagħti sens ta' serenità u serħan il-moħħ biex 4 xhur wara elezzjoni ġenerali pajjiżna għadu għaddej bir-ritmu li kien imdorri bih f'dawn l-aħħar 4 snin. Huwa parti mill-proġett ta' Joseph Muscat. Joseph Muscat beda proġett tiegħu 9 snin ilu meta għamel l-ewwel ir-riforma fil-partit u mbagħad ir-riforma fil-pajjiż. U dan huwa budget illi jibni fuq il-budgets ta' qablu, huwa budget illi jagħti s-sisien jagħmel il-pedamenti għall budgets illi ġejjin. Huwa budget fuq kollox illi lesti il-pajjiżna għal-futur. Dan huwa possibbli għaliex kif spjega l-Ministru għall-Finanzi l-Professur Edward Scicluna, il-kaxxa tal-pajjiż għandha iżjed flus mill-idejn. Scicluna fisser li l-budget huwa b'saħħtu għaliex l-ekonomija hija b'saħħitha, għaliex il-budget tal-aħħar 4 snin kienu tajbin, pjanati u konsistenti. Il-budget ta' sena d-dieħla qed jisfrutta l-potenzjal li żdied permezz ta' dan it-tkabbir ekonomiku. Da fl-istess waqt li xorta elenka u beda jwitti triq biex jindirizza l-isfidi l-ġodda li qed jaffaċċja pajjiżna, primarjament il-konġestjoni tat-traffiku, il-housing u l-iskart. Fuq kollox, il-Ministru Edward Scicluna tenna li l-budget tfassal bil-ħsieb li fil-futur pajjiżna jibqa' jirreġistra surplus. Il-budget iffoka l-ewwel nett illi u din hija policy tal-Gvern illi għas-snin li qed naraw qudiemna għandna nżommu surplus modest ta' 0.9%. Jista' jkun iżjed, jista' jkun inqas, imma aħna nħossu illi bħalma id-deficits fil-passat waqqajnihom gradwalment mingħajr għaġla u mingħajr ħafna skossi, aħna nixtiequ li s-surplus ikun dak li hu, dak huwa dak li qiegħed il-pajjiż iġemma. Bi pjaċir semmi nota li 50 sigħat minn meta tħabbar il-budget kienu bosta l-familji li kuntattjaw biex ġenwinament jgħidu grazzi.